Is-sajf li għadda reġa' kien wieħed tajjeb għar-ristoranti b'riżultati tajba li żammew l-istess livell tas-sena ta' qabel għalkemm maġġoranza relattiva rrappurtat żidiet fil-bejgħ. L-iktar nefqa komuni baqgħet dik b'medja ta' 30 euro fix-xahar. Fl-istħarriġ kienu interessanti x-xejriet f'postijiet differenti madwar il-pajjiż bir-ristoranti f'Għawdex fost l-aktar li rreġistraw żieda. Fin-naħa ta' fuq ta' Malta wkoll kien hemm żieda ta' 0.4%, fin-nofsinhar żieda ta' 1.3% u anke fiċ-ċentru b'0.8%. Dan filwaqt li dawk fil-Belt Valletta irreġistraw tnaqqis fil-bejħ ta' 1.6% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Raġuni għal dan it-tnaqqis fis-sira David Bonnet minn Deloitte. Il-Belt rajna ftit tnaqqis mhux għax is-suq għall-Belt naqas imma naħseb żdiedu n-numru ta' ristoranti l-Belt iktar mill forsi n-numru ta' nies li imorru l-Belt biex jieklu. Intant fit-tmiem tal-konferenza, Tony Zara, l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti, saħaq fuq l-importanza li r-ristoranti jkollhom l-abilità li jagħmlu aktar flus mill-klijenti u t-turisti li jżuru pajjiżna.